Il-Prim Ministru Roberta Bela iltaqa' mal-Papa il-Jun 14 fil-Vatikan akkumpanjat minn martu Lidja u bintom Georgia May fi żjara li fakret is-60 anniversarju mit-twaqqif ta' relazzjonijiet diplomatiċi bejn pajjiżna u s-Santa Sede. F'din il-laqa il-Papa u l-Prim Ministru irrikonoxxew ir-relazzjonijiet b'saħħithom bejn iż-żewġ naħat ibbażati fuq valuri komuni u impenn lejn il-ġid komuni huma ddiskutew ukoll diversi temi fosthom il-ħidma favur il-paċi fi żmien ta' sfidi ġeopolitiċi kif ukoll dwar id-drittijiet ċivili, it-tibdil fil-klima u l-bżonn ta' soluzzjoni globali fl-isfida tal-migrazzjoni. Tħaddidna ħafna dwar il-Vant Nofsani. L-atroċitajiet li ġraw hemmhekk li sfortunatament minkejja li kien hemm titjib fis-sitwazzjoni imma xorta waħda għadhom jiġru spjegajt x'qed nagħmlu fil-kuntest ta' pajjiżna wkoll. Għajnuna li qed nagħtu lil tant tfal li ġibuhom ġewwa pajjiżna nagħtuhom l-aqwa kura medika, il-ġenituri li jiġu magħhom u l-isforzi li qed nagħmlu wkoll riunifikazzjoni tal-familji ġewwa pajjiżna, tal-familji Palestinjani. F'din il-laqa il-Prim Ministru stieden lill-Papa Amerikan biex isur pajjiżna fi żmien li ġej. Għamiltlu stedina biex iżur il-gżejjer tagħna, mhux l-ewwel darba li ġie naturalment qabel inħatar Papa, imma ġie f'diversi drabi ġewwa pajjiżna anke żar il-Gżira Awċija u għalhekk estendejt il-talba biex jiġi ġewwa pajjiżna u nittamaw li nkunu nistgħu naraw ġewwa gżiritna fix-xhur li ġejjin. Fit-tmiem il-laqa, Dr. Abela ippreżenta lill-Papa pittura biex bija ta' Santu Wistin impittra mill-artist John Martin Borch. Ippreżenta wkoll rigali artiġjanali magħmulin minn prodotti Awċin. Matul iż-żjara fil-Vatikan il-Prim Ministru kellu wkoll diskussjonijiet mas-Segretarju tal-Istat tal-Vatikan, il-Kardinal Pietro Parolin, fejn kien akkumpanjat ukoll mill-Ambaxxatur Malti għas-Santa Sede Frank Zammit. Sanittant, Dr. Abela żżar il-Bażilika ta' Santa Marja Maggiore f'Ruma fejn hu mitfun il-Papa Franġisku. Hawnhekk Dr. Abela iltaqa' ma' 6 proġunieri mill-Faċilità Korrettiva ta' Kordejn kif ukoll ma' uffiċjali tal-Aġenzija għas-Servizzi Korrettivi li matul il-jum tal-Ħadd attendew għal qudiesa fil-Bażilika fil-Vatikan immexxija minn Papa il-Jun fejn ġie ċelebrat il-ġublow tal-priġunieri. Malta ingħaqdet ma' diversi pajjiżi oħrajn għal din iċ-ċelebrazzjoni li kienet iddedikata lil proġunieri minn madwar id-dinja bħala parti mill-ġublow tal-Pellegrini tat-Tama li kien tabitu għalih il-Papa Franġisku. Il-Prim Ministru Roberta Bela qal l-opportunità li ngħatat lil dawn il-persuni tirrifletti l-ħidma tal-Gvern favur ir-riabilitazzjoni tagħhom bil-għan li jirritornaw lejn is-soċjetà bħala persuni aħjar.